12 l-uffiċjal stazzjonati fit-taqsima forensika tal-Korp tal-Pulizija ingħataw taħriġ f'diversi oqsma tal-forensika mill-Istitut tal-Forensika tal-Olanda. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Akkademja tal-Korpi Dixxiplinati f'Takandja ntqal li t-taħriġ li da maddej għal dawn l-aħħar 15 iffoka fuq diversi oqsma ewlenin fosthom dak imsejjaħ blood pattern analysis u anke oqsma oħra relatati max-xena tar-reat u anke forensika teknoloġika bħal dik marbuta ma' evidenza li tinġabar minn mobile phones u laptops. Dan it-taħriġ beda jingħata lill-Pulizija sentejn ilu u fl-aħħar sentejn ser ikunu 40 uffiċjal li ngħataw dan it-taħriġ. L-Ispettur Xarlo Qasa li jmexxi t-taqsima forensika fih dan il-Korp tal-Pulizija sostna li llum il-ġurnata kull investigazzjoni kriminali tibbaża ruħha fuq ix-xjenza. Għalhekk it-taqsima forensika dejjem tilab ir-rwol importanti tul l-investigazzjonijiet u anke wara, jiġifieri fil-qrati fl-istadju ta' kumpilazzjoni tax-xhieda. Is-Segretarju Parlamentari Deote Battista responsabbli mill-laboratorji ta' pajjiżna qal kif permezz ta' dan it-taħriġ issa it-taqsima Maltija hija ferm iżjed attrezzata. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li mingħajr il-forensika ma jista' jiġi solvut l-ebda delitt tal-fatt li l-kriminali qegħdin isiru iżjed professjonali u sofistikati u għalhekk li l-investigazzjonijiet qed isiru ferm iżjed xjentifiċi. Huwa semma kif għaddej ix-xogħol fuq il-laboratorju forensiku ġdid li ser ikun qed jaqdi l-bżonnijiet ta' diversi entitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.